ħalli ngħidu t-talba li tajtkom biex ngħiduha flimkien. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li jinti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek do fl-art. Najdu fl-imkien. Għati widen mulej Alla, nitolbuk bid-dmuħ f'għajnejna. Nersqu lejk f'da żmien imqaddes tar-Randan sobina u niedma. Int li tifli l-qalb tal-bniedem, taf kemm hi ħilitna dgħajfa. Lejk induru biex naqilgħu grazzja u maħfra taħtijietna. Dinibna ħafna jisobina minn kull ħażen li għamilna. Ommu lej ħanin fġieħ ismek, qader aħfer lil min naqsek. Ejna nrażnu lil ġisimna f'dawn il-jiem b'takki su ċaħda, sabiex ruħna wkoll tissaffa minn kull teba tal-imoddi. Trinità qaddisa u mbierka, Alla wieħed tina l-grazzja li b'mejjer sħaħ u tajba niġbru l-frott kotran tal-ħajja. Amen. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Noqdu qiegħda. Il-bieraħ bil-għajnuna tal-Alla bdejna vjaġġ. Vjaġġ li irid jidħol ġo fina ħalli saqsina aħna minn aħna. Għax jekk aħna ma nkunux nafu aħna minn aħna x'irridu fejn sejrin, ma nafux inwieġbu għal dawn id-domandi importanti fil-ħajja eżistenzjali tagħna. Allura diffiċli nkunu nafu Alla xi jrid minna, Alla fejn se jaħodna, Alla x'se jagħmel bina. U l-bieraħ bil-għajnuna tagħna bdejna dawn l-eżerċizzi ta' Randan illi permezz tagħhom Alla jrid titina grazzja. Jrid titina l-grazzja tal-preżenza tiegħu li nħossuha ġewwa fina. Importanti li nħossu l-preżenza tagħha. U nħossu l-preżenza tagħha mhux għaliex maħniex morda, mhux għax kollox jiġina żewġ, imma għaliex il-preżenza tagħha anke meta nkun marit, anke meta l-ħajja tiegħi mhux kollox jiġi wartu żgħar, inħoss xorta din il-preżenza li tgħidli imma jien inħobbok. Imma inti m'intix waħdek. U bdejna propju dawn l-eżerċizzi mhux b'din it-tama, imma b'din il-konvinzjoni li Alla minkejja kollox Alla jħobbna u Alla jixtieq li aħna nħossuh magħna. Minkejja dak kollu li għandna u minkejja dak kollu li aħna għaddejjin minnu. Il-bieraħ rajna ftit fuq kif narfu x'inhi r-rieda tagħha għalina u għaż-żwieġ tagħna. Alla xi jrid minni jien li ġej minn din l-istorja ta' ħajja, minn din il-familja, minn din it-trobbija. U Alla tani tant ċansijiet illi forsi ħafna drabi jiena tlift iż-żmien u ma nqdejx bil-grazzi ta' Alla li tani. Illum illi jiena miżżewweġ, illum li jiena għandi responsabilità ta' familja, Alla xi jrid minni. U mbagħad ukoll xi jrid miż-żwieġ tagħna. Għax Alla għandu pjanijiet illi huma għalija, Patri George Zammit, imma għandu wkoll pjanijiet għalina ta' Mr. and Mrs. ma nafxiex. Ma nafx Zammit. Alla l-imbirek għandu pjan għalija bħala individu u bħala persuna illi laqet il-vokazzjoni,
illi Alla sejħil għalija. Rajna fuq dak li għallulna anka l-isfijiet tagħna li dan ir-Randan 2011 irid ikun Randan li fih permezz tal-eżerċizzi ta' spirituali ta' dan ir-Randan aħna narfu li id-batija li għaddejjin minna hija kollha frott għaliex dbedna mir-rieda t'Alla. Għax Alla għalilna mod u aħna għamilna ta' rasna. U prova ta' dan rajna dik is-silta ta' l-Evanġelista Ġwanni, kapitlu 4 vers 5, l-istorja tas Sammaritana. Dik il-mara msejkna li tant batiet. Xtaqet ħafna li kollha mħabba f'ħajjitha. Straħet fuq ħafna wediet ta' irġiel illi wedu għal imħabba, l-attenzjoni, is-support. U l-ħamsa li huma ħallewa. Wara li ħadu dak li kellhom jieħdu, ħallewa weħida. Weħida ma felħitx tibqa' sakemm ma sabitx il-5 wieħed, is-6 wieħed. U Ġesu qalilha lanqas dak mawu tiegħek. U allura batit. Meta aħna nwebsu rasna fis-supervja tagħna, meta nħallu id-dnub jiġri bina, inħallsu prezz qares. U dan il-prezz ħafna drabi jimbagħtuh weħidna. Jekk aħna ma jirnexxilniex niltaqgħu bħalma ltaqgħet is-Sammaritana ma' Ġesu ta' Nażaret. U fil-waqt li kienet dejjem qiegħda tixxenna illi taqta' l-aċċ tagħha bl-ilma mill-bir ta' Ġakob, Ġesu jagħmilha l-proposta tal-ilma ħaj. I qiegħda tifhmu fuq l-ilma tal-bir ta' Ġakob, Ġesu kompletament qiegħed ikellima fuq ilma differenti. Ma jibqgħux jiftehmu bejniethom. Dak li ġara, għattilkom li dawn l-eżerċizzi qiegħed infassalhom b'koppji miż-żewġin tal-Antik Testament, dak li ġara imbagħad fil-ħajja miż-żewġa ta' Adam u Eva. Alla joħloq il-ħlejjaq kollha u biex jinkoruna dawn il-ħlejjaq sbieħ li jagħmel u jarhom mixin kollha b'ordni perfett, titla' x-xemx jinżel il-qamar, jikber il-ħaxix, tinżel ix-xita. Kollox b'ordni perfett u rali kollox u tajjeb, imbagħad joħloq il-bniedem. Joħloq lil Adam u jagħtih is-sieħba. Is-sieħba biex tkun għalih ta' komfort, ta' konsolazzjoni. Inissel fil-ħajja ta' bejnietom dik li mħabba li kien hemm bejn Alla l-Missier, Alla l-Ibn u Alla l-Ispiritu Santu, Trinità qaddisa. Għaliex mhuwiex Adam iġbija ta' Alla, imma hija huwa Adam u Eva, iġbija ta' l-unità perfetta ta' Trinità qaddisa. Bħalma Trinità fi 3 persuni hemm Alla wieħed, fil-koppja miż-żewġa skont il-pjan ta' Alla, kif fassala Alla, kif tal-istruttura Alla, fuq żewġ persuni isiru ġisem wieħed. Ma jibqgħux iktar raġel u mara, ma nibqgħux jiena u inti, imma nsiru aħna. Tagħna, mhux tiegħek, mhux tiegħi, tagħna. U iż-żwieġ ta' Adam u Eva kif ippjana Alla, kif fasslu Alla, huwa iż-żwieġ ideali. Kif xtaqu Alla għal ġid tal-koppja. Xtaq li dan iż-żwieġ ikun indissolubbli. Jiġifieri li dan ma jinħal qatt.
U allura l-mara serraħ moħħa li dan huwa r-raġel li Alla tani u se jibqa' miegħi anka meta jiġrili x'jiġrili, meta nixjieħ, meta ma nibqax tajba, meta nkun marida, nista' nserraħ l-ispalla tiegħi miegħu għax aħna ta' xulxin għal dejjem. U għal-ġid tal-koppja. Għal-ġid tal-koppja Alla ma jagħti dan it-timbru lil dan iż-żwieġ ta' Adam u Eva. U xtaq li l-indissolubilità ma tintemx mal-ħajja ta' Adam u Eva. Bħalma ma jintemx ukoll id-dnub li jagħmlu Adam u Eva. Id-dnub ta' Adam u Eva barra li ġab fil-gwaj lil-koppja ta' Adam u Eva l-inna rranġana fil-frisk. L-inna ġabna kif Alla jridna. L-indissolubilità tal-żwieġ tagħhom tirrefletti l-indissolubilità ta' Alla l-Missier, Alla l-Iben u Alla l-Ispiritu Santu. U dan se jkun ta' risq u ta' ġid għall-koppja stess. Ir-raġel li serraħ moħħu bil-mara li għandu mhux għax hija tiegħu. U anka l-mara mhux għax ir-raġel huwa tagħha. Huma ta' xulxin. Ma rridux inħadmu dan l-egoizmu, it-tfal huma tiegħi, id-dar hija tiegħi, ir-raġel huwa tiegħi, il-mara hija tiegħi. Dawn ħdim tal-jom jien. Ekk ma jkunx hemm unità. Ekk ma jkunx hemm unità għax barra l-indissolubilità hemm ukoll it-timbru ieħor fi żwieġ ideali, fi żwieġ li ridu Alla hija l-unità. Dak li b'terminu tekniku jgħidula il-monogamija. Raġel wieħed ma' mara waħda. Mela mhux żewġ tirġiel flimkien, żewġ nisa flimkien. Imma raġel wieħed ma' mara waħda. Il-monogamija. Il-kontrarju tal-poligamija. U huwa l-uniku reliġjon nisranija kattolika illi żomm dan it-timbru tal-monogamija u tal-unità. Il-Hindu, il-Buddisti, il-Musulmani, il-Lut, il-Ġudej, m'għandhomx dawn il-liġijiet illi ġew mill-kelma tagħna. Anka l-Lut, illi jafu l-kelma tagħna tajjeb. Ħallew illi jiddakru mill-popli li ħakmuhom u daħlet il-kultura ġdida li semmewna anka l-isfijiet tagħna fil-pastorali tal-2011. Kultura ġdida illi ma ġabitx risq fil-ħajja tal-bniedem, imma ġabet Babilonja sħiħa. U din il-Babilonja sħiħa naraw anka fil-mezzi tax-xandir. Irġiel li jilbsu ta' nisa, nisa li jilbsu ta' rġiel, wieħed jirtokja lill-ieħor. U ma nafux fejn se naslu għad. Koabitazzjoni, qegħdin ingerfxu liż-żgħażagħ tagħna. Din il-kultura ġdida li ddaħlet bil-mod il-mod, daħlet inkiss, għax ix-xitan fil-ħajja tagħna għandu żarbun li ma jżaqżaqx. Jidħol inkiss fil-ħajja tagħna. Sakemm il-ħażin ngħidlu tajjeb. Sakemm nirraġuna fuq il-ħażin u ngħid x'qed nagħmel ħażin daqshekk. Kulħadd qed jagħmel hekk. Jien għandi nkun id-dubbina l-bajda. Aħna din il-qoxra fil-Mediterran qed ngħidu li niddefendu ż-żwieġ, niddefendu l-familja. ħanamlu bħal oħrajn kif għamlu n-naċ ta' bendu u nġaw ruħhom. ħanamlu bħal oħrajn il-kultura l-ġdida illi r-rajja spirituali tagħna fetħunna għajnejna fuqha. Mhux jibeżżawna. Il-Knisja ma tbeżżax. Il-Knisja tgħidilna issa u żmien tas-salvazzjoni. Issu l-moment li inti tqum u turi li jekk inti nisrani
Mhux tlab imma turi li inti nisrani għax temmen fil-kelma li tak Ġesu Kristu, għax tistrieħ fuq il-wedit li għamillek Ġesu Kristu jiena magħkom sal-aħħar taż-żmien. L-ebda ħaġa ma ħatiġrilek fil-ħajja tiegħek bla ma l-missier tas-sema ma jkun jaf biha, kollox jaf Alla. Imma aħna faċilment imbagħad jiġrilna bħalma ġralhom Adam u Eva. Sakemm Alla l-imbierek jipproponilhom iż-żwieġ ideali, kollox wartu żgħar. Ma kienx hemm inkwiet, ma kienx jgħidilha kemm għandek rasa kiebsa. U ma kienx tgħidlu, imma kif dejjem trid tgħid l-aħħar kelma int. Aqas indunaw li kienu jimxu fil-ġnien tal-Eden bla ħwejjeġ, ma ndunawx. Ma kellhomx ħażen, ma ndunawx. Għax fejn m'hemmx id-dnub, m'hemmx il-qerq. M'hemmx il-kalkoli. Il-bira ħadtilkom li aħna nikkalkulaw ħafna fuq il-kelma t'Alla. Aħna nipprovaw inqablu fejn jaqbel lilna dak li jgħidilna Alla. Aħna inħadmu ħafna moħħna u nirraġunaw ħafna. Alla flok jirraġuna ħafna u jikkalkula ħafna. Alla iħobb ħafna. Stop. U Adam u Eva ħallew li s-serb iqarraq bihom. U id-dnub ta' Adam u Eva aħna nirrakkuntaw l-istorja ta' tuffieħa. U tajt imma dan Alla kemm għandu mit-tfal. Fuq tuffieħa għamel qorti sħiħ. Ejwa fuq tuffieħa xkielu tuffieħa kellu jagħmel jieħu din id-deċiżjoni daqshekk radikali. Setaw kielu anka kaxxa tuffieħ. Alla ma ħax għalih għax ħadu tuffieħa. Id-dnub ta' Adam u Eva kienet is-supervja li ridu jsiru bħal Alla. U għal-istess dnub li nagħmlu aħna. Għaliex isir id-diverbju, il-ġlied, il-kwistjonijiet bejn il-koppja. Għax ir-raġel qiegħed iġebbed it-tarf tal-ħabel u l-mara qed iġebbed it-tarf tal-ħabel min naħa l-oħra. U ma jistgħux jiftehmu. Ir-raġel irid ir-raġun għax għandu esperjenza, għax jagħmilha man-nies, għax għadda minn ħafna stejjer. U l-mara tgħidlu b'daqshekk. Ma jfissirx li dejjem għandek raġun, ma jfissirx li dejjem għandek tgħid l-aħħar kelma. Irridu nkunu Allat ċkejknin. Irridu min ipoġġina fuq pedestal. Ħalli dejjem jgħidlek, okej, ħanagħmel kif tgħid int. Sewwa qed tgħid, int għandek raġun. Ora ma tinkwetax għax mhux ħaninkwetak. Bħalma qed tgħid int ħanagħmel jien. Irridu nkunu dawn l-Allat ċkejknin, frott tad-dnub. U wara li qarraq bihom is-serb beda il-gwaj kbir fil-ħajja miż-żewġa. U għaddihom iż-żwieġ ideali kif xtaqu Alla. Problema waħda biss kellu Adam, illi forsi ma sibniex aħna fil-ħajja tagħna. Illi meta ġie biex iżżewweġ ma kellux minn fejn jasel. Taħ waħda u kellu jitwikka biha. Però tajilu tajba ħafna. Għax meta ra lill-Adam u lill-Eva qal kelma illi ma qalix meta ħalaq il-ħlejjaq kollha. U Alla ra li kienu tajjeb ħafna, it-tnejn flimkien. Tajjeb ħafna. Meta ħalaq ix-xemx, meta ħalaq il-ħaxix, meta ħalaq il-frott, meta ħalaq l-annimali qal u ra li kollox kien tajjeb. Imma meta ħalaq lill-Adam u lill-Eva ra li kollox kien tajjeb ħafna. Kienu xbiħa tiegħu. Dispjaċih Alla. Id-dispjaċih Alla li daqsxejn ta' kreatura tilfet il-kuntentizza tagħha. Id-dnub ġab il-mistħija. Marru it-tnejn ishom żewġ boloħ
jistaħbew taħt it-tina għax bdew jistħu minn xulxin hija x'kienet mikxufa u ma kienx motti lanqas. Bdew jibżaw minn Alla li x'kien ħajjiġi Alla ħajmur fejn int Adam, fejn int? U min qallek li inti dnibt, min qallek li inti inqast? Għax id-dnub inġorruh fil-kuxjenza tagħna. Id-dnub iġib il-mistħija u id-dnub iġib ukoll il-bisa. Imma Alla ma jridniex nibżaw. Alla jixtieqna li nħarsu lejh b'imħabba kbira. Illi bħalma dnibt ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mtaqlin u mħabtin. U Alla lest li jserraħna. Alla lest li jaħfrinna. Il-bieraħ rajna il-żwieġ ideali illi ħalaq Alla. Illum se naraw il-koppja ideali li differenti. Iż-żwieġ huwa b'mod ġenerali kif riedu Alla. Issa ħan jieħdu koppja. Abraham u Sara. Però qabel ma nittratta fuq din il-koppja ideali li kienu tant eżis f'għajnejn Alla. U lil dawn it-tnejn lil Abraham u lil Sara, Alla mhux għax kien iħobbhom tom kull ma riedu, kull ma xtaqu, kull ma ħolmu. Alla ma tomx kollox. Però bli tom kienu kuntenti. U from day one, ta' meta ltaqgħu flimkien, bdew jaħdmu ma qataw qatt qalbhom u daħlu fil-ħajja ta' xulxin kompletament. Iż-żwieġ tagħhom kien indissolubbli, iż-żwieġ tagħhom kien monogamu. Avolja Abraham kien ġej minn Mesopotamja fejn kien hemm mhux biss l-adorazzjoni għal ħafna allat, imma kien hemm anke il-poligamija. Imma ma' Sara kien fidil. Anka meta derlu li kellu jmur mal-qaddejja, Ħagaj talab il-permess ta' martu. U għax tagħtu permess martu, mar ma' din il-qaddejja tiegħu kif sejrin naraw. L-inkwiet li ġara fi żwieġ ta' Adam u ta' Eva ġara anka fil-ħajja tas Samaritana. Min jaf kemm kien hemm nies li fetħu l-għajnejha lil din il-mara. Bela li jent tarġax tagħmel dan l-iżbal u jgħaddu ġimagħtejn xahar u tirrokka ma' raġel ieħor. Imma taf kemm iħobbni, imma taf kemm xrali affarijiet, imma taf kemm sebaħu dalam. U marret sebaħu dalam fl-imkien miegħu. U flok sebaħu dalam u sebaħ. U reġa' ġrala bħalma ġrala fl-ewwel relazzjoni. U fit-tieni relazzjoni. U fit-tielet, u fir-raba', u fil-ħames. U baqgħet ma tgħallmitx. Alla ta' grazzja però lil din il-mara li għaddit minn tant tiġrib. Minn tant weġġat tal-qalb. Għax min iweġġak fuq l-imħabba ikun qed jinfidlek sejf ġo qalbek. U din kien hemm diversi irġiel li nifdula s-sejf qalba. U li flok imħabba li ġib il-ferħ u tranquillità tawa ħafna mrar. Alla riet li din il-mara nġarba tiltaqa' ma' Ġesu ta' Nażaret. Il-bieraħ rajna din is-silta fejn tirrakkuntanna l-ewwel laqa li Ġesu kellu ma' din il-mara. U waqafna fil-waqt meta Ġesu jiltaqa' magħha u jgħidilha mara, għatini nixrob. U b'sorpriża tgħidlu inti ludi qed titlob li jiena nagħtik tixrob. U konna ħallejna
din ix-xena wieqfa hawn. Illejla se nagħmel pass ieħor fil-ħajja ta' din il-mara, is-Samaritana, u naraw ftit id-dialogu li kien hemm bejna u bejn Ġesu. Ġesu li jitkellem fuq l-ilma ħaj u jitkellem fuq l-ilma tal-bir ta' Ġakob. Żewġ persuni li qegħdin jitkellmu fuq żewġ wavelengths differenti u ma jistgħux jiftehmu. Ġesu jgħidilha ħaġa u jitifhmu oħra. Kif ħafna drabi jiġri aħna li ngħixu taħt l-istess saqaf, nieklu mill-istess borma u norqdu fuq l-istess sodda, jgħid mod u jgħid ieħor. Imma ħanħallu l-kelma tal-Vanġelu ta' San Ġwan tkellimna hi qabel xejn, qabel ma nikkummenta fuq din is-silta. Jekk joġobkom qumu bil-wieqfa. Għattilkom li dan il-Vanġelu twil ħafna u jiena qsamtu f'siltiet li jkun jista' iwassalna imbagħad sal-aħħar ta' dawn l-eżerċizzi. U Ġesu weġiba lis-Samaritana. Kieku kont taf id-don ta' Alla u minu dak li qiegħed jgħidlek agħtini nixrob, kieku int kont titolbu u hu kien jagħtik ilma ħaj. Qaltlu l-mara, Sinjur, minn se ġġibu l-ilma ħaj jekk lanqas biex timla ma għandek u l-bir huwa font ħafna. Jaqgħu inti jaqwa minn missierna Ġakob li tana dan il-bir u li minnu xorobu u wuliedu u l-imrieħel kollha tiegħu. Weġiba Ġesu, kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jagħtih il-għaġġ. Imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien għad iżjed ma jkun bil-għaġġ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn ta' ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu il-mara, għatini minn dan l-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadnix għaġġ. U anqas ma noqgħod ġejja u sejra hawnhekk biex nimla l-ilma. Għalilha Ġesu, mur, sejjaħ lil żewġek u erġa' hawn. Weġbitu l-mara, m'għandix żewġi. Għalilha Ġesu, sewa għedt, m'għandix żewġi. Inti jiżżewwiġt 5 darbiet. U r-raġel li għandek miegħek bħalissa mhuwiex żewġek. Sewa weġibt. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Naħseb indunajtu kemm f'dan id-dialogu hemm binja waħda wara l-oħra ta' dialogu. Ġesu li jitkellem u jgħidilha kieku taf min qiegħed jitolbok agħtini nixrob. U tibda tgħid ma min jista' hu. Ġesu jkompli l-kliem u jgħidilha jien għandi l-ilma ħaj. Tirrispondih l-ilma ħaj aqqas barmil biex iġġib l-ilma mill-bir ma għandek. Fejn qiegħed dan l-ilma ħaj? Ġesu jgħidilha kull min jixrob minn dan l-ilma ma jaqbdux għaġġ. U terġa' tgħidlu fejn qiegħed dan l-ilma? Agħtini minnu dan l-ilma. Araw ftit min ma jkunx dara il-kliem tal-imgħallem kemm jinterpreta ħażin il-kliem illi jgħid l-imgħallem. Dan ġara anke fl-Apostli, kemm il-darba ġara fl-Apostli. Ġesu bil-kliem tiegħu ħafna drabi
Anka l-apostli ħawadhom meta tkellem pereżempju fuq l-Ewkaristija, min ma jikolx ġismi u ma jixrobx demmi m'għandux il-ħajja fih. U n-nies bdew jitilquh. U l-apostli bdew jitħawdu. U Pietru l-għaref għallu Mallem, m'intix tara li kulħadd qed iħallik. Mind your language. Għar kif titkellem, da mhux qed jifhmuk, bħal kieku kien qed jifhmu. U Ġesu għallu tridux tmorru intom ukoll. Tridu tmorru intom marru. Ġesu ma jimpressjonax ruħu bil-ħafna u bil-kwantità. Imma Ġesu jixtieq li jkollu l-kwalità. U Ġesu qiegħed iwassal lil din il-mara bil-mod il-mod għal dak il-kwalità ta' ilma li min jixrob minnu ma jaqbdu qatt laġġ. Tant li ħasset u bdiet tħoss bil-mod il-mod dan il-ferħ, din il-paċi fil-qalb tagħha. Għalli l-ħajja tiegħi, għalli l-istorja tiegħi. Mela dan jafni. U la jafni m'għandix għalfejn ninħeba iktar, ninsatar iktar miċ-ċirkustanzi tal-ħajja li fihom jien tant gerfixt. Qiegħed nara li inti profeta Mallem. U titlaq tiġri tħalli l-qolla bl-ilma hemmhekk, titlaq tiġri fir-raħal u tmur tħabbat il-bibien tal-familji li kemm il-darba kienet tistħi minnhom, kienet titgerrex minnhom u kienet tagħmel minn kollox biex ma tiltaqax magħhom. Din id-darba marret biex tgħidilhom illi jiltaqat mal-Messija. Ma dak li mhux biss għalila ħajjita, imma ma dak illi ta' minn dan l-ilma illi kull min jixrob minnu jħoss il-ħajja ġewwa fih. Tħoss il-ħajja ġewwa fik ifisser li tħoss serenità kbira, paċi kbira. Xi ħaġa li din is-Samaritana tilfita għax ma kellix l-opportunità li kellha wara li tiltaqa' ma' dan Ġesu Kristu, imma opportunità illi aħna ma nistgħux ingerglu ma ltqajniex ma' Ġesu Kristu. Li aħna li m'għandniex il-ħajja tagħna tranquilla, li dejjem niddubitaw fuq kollox u minn kulħadd, illi dejjem aħna aġitati u anzjużi fuq il-futur tagħna. Aħna li aħna mobbijin b'tant beżat, aħna li nħallu l-xitan kontinwament jilabna bil-weġat ta' qalbna, bil-weġat li jirċivejna mill-kunjati tagħna, mill-qraba tagħna, min naħa tar-raġel u min naħa tal-mara. Mill-esperjenzi li għadda minnhom ir-raġel fl-ewwel żminijiet tat-tieġ ta' żwieġ tagħkom. Aħna li aħna mweġġajn, aħna li aħna imtaqlin, aħna ma nistgħux insibu dak l-ilmaħaj li jista' jtijunna Ġesu Kristu biex inti taħfer, biex inti tinsa, u mhux bil-ħila tiegħek, mhux bil-ħila tiegħek, imma bil-ħila ta' dak li fdijk. Bil-ħila ta' dak li fdijk. Aħna omna id-demm tal-iben Alla. Ġesu Kristu fdina bid-demm u bil-mewt tiegħu. Imma mhux biex iħallina mifdijin, imma biex miegħu iqajjimna għal ħajja ġdida. U għalhekk imbagħad jiftħulna għajnejna l-isfijiet tagħna fil-pastorali tal-2011 u jmorru jgħidulna il-kultura dwar iż-żwieġ u l-familja inbidlet, disgrazzjatament inbidlet. Kulħadd igerger, wasal il-waqt li issa nuru jekk aħna verament aħniex insara li nemmnu fil-valuri tal-Vanġelu. Ġesu jitkellem ċar. Il-Knisja ma trid timbotta l-karru ta' ħadd. La tal-politiċi u lanqas ta' dawk li għaddejjin anke minn momenti diffiċli. Il-Knisja tgħader lil kulħadd, il-Knisja tiftħilna għajnejna lilna biex jekk iż-żwieġ tiegħek
għadu fuq saqajh, dan mhuwiex mertu tiegħek imma x'ħallejt lil Alla jaħdem fiż-żwieġ tiegħek. U l-Knisja tippriedka u twasslilna l-kelma tagħha u tal-Vanġelu biex nibżgħu għaż-żwieġ għax qegħdin f'kultura korrotta. It-torta minn fejn ġejjin dawn il-mewġied kbar m'hemmx dik dak u ieħor. Aħna llum imħaltin ma' popli oħrajn, ma' kulturi oħrajn. Ir-rata ta' żwiġijiet imħaltin hija għolja ħafna. Ħafna miż-żgħażagħ tagħna tilfu anke ċerti valuri fil-fidi u allura jidħlu anke għaż-żwieġ b'ċertu spensjeratezza ma jaħsbux għal xi huma deħlin, jaħsbu li din hija logħba ta' Super 5. Allura jagħmlu 5 snin erusija, 6 snin erusija u meta jiġu biex jiżżewġu fil-Knisja u jibdew jgħixu flimkien wara 6-7 xhur jitolbu l-annullament. Jitolbu s-separazzjoni. Jiftħu kawża l-qorti. Il-valuri ta' żgħażagħ li qegħdin jidħlu anke għaż-żwieġ mhumiex valuri li huma mibnijin fuq il-fiduċja tal-kelma t'Alla. Il-kelma t'Alla li tgħidilna ħudu ħsieb tar-relazzjoni. Kuljum tridu tibnuha din ir-relazzjoni. Anke meta ikolkom l-età, meta tixieħu tridu tkomplu tibnuha din ir-relazzjoni għax xi-xitan fin. Fit-tribunali ekklesjastiċi ikun hemm anke persuni ta' 50 u 60 sena qed jitolbu l-annullament għalfejn biex jidħlu patrijiet u sorijiet. Mbagħad tinduna illi għax il-ħabiba tiegħu qaltlu jekk ma tġibx l-annullamenti ma niżżewġikx. U jiġi jgħidlek għaliex il-girlfriend tiegħi jiġilek b'sinna tad-deb u l-oħran tal-fidda. Jiġilek għax il-girlfriend tiegħek mhux aħjar tgħid il-carer. Qegħdin ngħixu f'Babilonja sħiħa illi ma nistgħux nifhmu waqqas lilna nfusna fejn se naslu anke f'dawn il-valuri ta' żwieġ. Għalhekk illum xtaqt li impoġġi qudiemkom kwadru sabiħ meravigljuż. Il-kwadru ta' din il-koppja ta' Abraham u ta' Sara. Abraham kien ġej minn kultura pagana. Abraham kien ġej minn Mesopotamja imma kien miftuħ ħafna biex jisma' lil Alla tikelmuh. Sakemm Alla veru mar qallu xi ħaġa li ħadd qatt ma qalilu. Itlaq minn ardek u nurik jien fejn l-art għammila. Fejn l-art li jiena wett lilek u lil-ġensek kollu. Abraham jiżżewweġ daqsxejn ta' tfajla, Sara, u din it-tfajla kienet in-neputija tiegħu. It-tifla ta' ħuh, ta' Ħaran. Iż-żewġu flimkien kien żwieġ meravigljuż, żwieġ sabiħ. U Sara qaltlu fejn tmur inti niġi jien. Li tixtieq inti nixtiequ jien. Dak li tiddeċidi inti niddeċidih bħalek. U din il-mara intoġbot f'għajnejn Alla. U niltaqgħu ma' silta fl-Iskrittura mqazza fejn Sara hija l-uniku mara illi Alla rid jagħmel storja meraviljuża magħha u ma' żewġha Abraham. Hija l-uniku mara illi Alla jgħidilha inti Sara millum il-qudiem ma jibqax iktar ismek Sara. Imma ssir Saraj. Intom tajdu what's in a name? Flok Sara
zidet il-waj. Saraj. Imma fil-kultura ludija ġudajka illi Alla jbiddillek isem ifisser li se jispustak kompletament mir-realtà li fija twelidt, li fija għext u kbirt f'realtà oħra kompletament differenti. Kienet l-uniku mara li Alla jbiddilha isimha l Sara. Kien hemm irġiel u irġiel biss illi Alla biddlilhom isimhom. Għandna lil Abraham, Alla qallum illum il-qudiem ma jibqax ismek Abraham imma Abraham. Kien hemm Ġoswe. Ġoswe ma kienx Ġoswe, imma kien jismu Ożea bin Nun. Millum il-qudiem ikun jismek Ġoswe. Kien hemm Ġakob. Millum il-qudiem m'intix iktar Ġakob, imminti Iżrael. U Sara tkun l-ewwel mara illi Alla jbiddilha isimha biex flimkien ma' Abraham li biddillu ismu wkoll isiru l-koppja ideali. Il-Lut kollha, il-Ġudej kollha, sal-ġurnata mqazza tal-lum lil Abraham jgħidulu missierna Abraham u lil Sara jgħidula omna Sara, omna Saraj. Kellhom il-barka talla, ma jfissirx li għax kellhom il-barka talla kollox kien wartu żgħar, kif diġà għadtilkom. Kellhom problema. Ma setax ikollhom tfal. Sara qaltlu ara ma tinkwetax. Jien minix inkwetata għax m'għandix tfal minnek. Jien laqwa li aħna flimkien, aħna ta' xulxin, aħna għal xulxin, u għanna spalla b'xulxin. Jekk irid itihomna l-mulej Alla tfal, merħba bihom. Jekk ma jkunniex, laqwa li għandna xulxin. Imma f'idnejh kienet qiegħda tidwi dik il-weda li Alla għamillu lil Abraham, jien natik ġens illi jekk tħares il-firmament il-ġens tiegħek ikun ħafna ikbar mill-istilel tas-sema u mir-ramel ta' xatt il-baħar. Meta sajtijow li dan? Dil-ġenerazzjoni sħiħa. Abraham ikollu 79 sena. U lil Sara għalilha imma jien nixtieq li jkolli tarbija. U Sara qaltlu jien ma nistax intik trabi. Il-ġuf tiegħi huwa magħluq. Imma nagħtik il-permess biex tmur ħalli Ħagaj il-qaddejja Ħagaj tatik tifel. Tatik tarbija. U kellu tarbija Ishmael minn Ħagaj. Dik it-tarbija illi imbagħad kellha tkun ta' inkwiet kbir f'din il-koppja. Però din il-koppja baqgħet iżżomm marbut il-bond ir-rabta tagħhom flimkien. Għax bejnietom dejjem żammew lil Alla. Twilet Ishmael. Meta l-koppja ta' qalba illi se jkollha tfal, Alla qallu jiena mhux mill-qaddejja santijulek it-tifel, it-tifel santijomlok ħantijulek minn għand martek, Saraj. Marti. Ma tafx li Marti issa bye. U once upon a time Saraj tqum u tgħidlu sa nagħmlek papa u tan daħaq. Illi l-anġlu tal-mulej qallu semmih Iżak li tfisser id-daħqa. Daħaq balla. Daħaq għal mod kif Alla jipprinsipjom l-affarijiet. Għax Alla anka minn ġuf nixef, kif nafu ħafna personaġġi mill-Iskrittura, kapaċi joħroġ ħajja ġdida. Hija l-istorja ta' din il-koppja illi kienet taqsam kollox flimkien.
li meta twieled dan it-tifel Iżak inħoloq Babilonja sħiħa fil-familja ta' Abram. Abram beda jħobb lill-ewwel tifel, Ishmael, iktar minn Iżak. U allura Saraj iddispjaċija li l-liben tagħha qiegħed xi ftit jew wisq imwarrab mill-missier. U qaltu jekk ma tkeċċix lil qaddejja Ħagaj bit-tifel li tagħtek mid-dar tagħna, jien inkeċċi lilek. U għax kien iħobba ftehim ma' Ħagaj u qililha jitlaq li trid intik ħu t-tifel u baqa' ma raħ qatt iktar lil Ishmael. Ferita li baqa' jġorra umru kollu li dan it-tifel Ishmael qab mill-ħajja ta' Iżak, ta' Abram. Imbagħad kif nafu hemm l-istorja ta' kif tant intrabat ma' Iżak illi Alla qallu oj, jien tajtek il dan it-tifel mhux biex twarrab lili u tagħmlu l-Alla falz tiegħek lil dan it-tifel Iżak. Offrijuli, oqtlu għalija flok il-vittma. U nafu li ma qatx jikkustinja u jargumenta Abram, għad fuq dik il-kelma li Alla taħ, li Alla bħalma provdili, Alla mhux se jċaħħadni minn dak li provdili. U joffrilu lil-Iżak. Meta nafu kif spiċċat l-istorja li fuq il-muntanja tal-Providenza jara l-ubbidjenza perfetta ta' Abram u jwaqfu milli joqtol lill-ibnu Iżak. Eżis ħut l-istorja tkompli għax l-iskrittura hija għanja f'dak kollu li Alla l-imbierek itina ħalli iserħinna moħħna, ħalli jagħtina boxla li fuqha nistgħu nimxu. Kif għandi nimxi jien fi żwieġ tiegħi. Jekk sissa huwa żwieġ li qiegħed fuq saqajh, titteġ bajnejk miftuħa ħalli ma tħallix li l-mewġiet qawwija ta' tsunami ta' din il-kultura ġdida li dieħla bil-mod fuq iż-żwieġ u fuq il-familja ma tattakkax il-familja tiegħek. U l-familja tiegħek anke jekk tajtu jien issa qegħdin jiena u isna wenzu rosi, imbeżilqu flimkien, it-tfal iż-żewġu qegħdin weħidna. Alla l-imbierek jixtieq li jiżwieġ sal-mewt ikun ġenna tal-art. Illi anka fi xuħidkom tridu tfarġu lil xulxin, tridu tissapportjaw lil xulxin, tridu tiddefendu lil xulxin, tridu taħfru lil xulxin. Dawn huma l-valuri insara li nsibuhom fil-kelma t'Alla, li nsibuhom f'dak il-pattern li Alla tagħna meta ġie biex ifassal l-ewwel żwieġ. U hemm koppji li għaddew minn diffikultajiet, minn problemi. Aħna semmejna din il-koppja ta' Abram u Saraj li ma jkollokx tfal u li mbagħad tifel fix juħitek mhijiex xi ħaġa ġifieri. X'meta tiġi biex trabbi tkun anke b'saħħtek ħalli trabbi, ħalli tikkumbatti ma' tfulija tal-ulied. Alla l-imbierek qed jiftinna għajnejna anke f'dan iż-żmien illi Alla l-imbierek jixtieq illi ikun żmien ta' salvazzjoni. Jekk iż-żwieġ tagħna huwa f'diffikultà, ħan nirrikorru lejn Alla, mhux biex jagħmel il-miraklu, ħan nirrikorru lejn Alla biex dak li għaqqat Alla ma jifirdux il-bniedem. Biex li Alla nħalluh jaħdem. Għandna tant episodji fl-iskrittura mqazza ta' nisa miż-żewġin li kellhom ir-raġel tagħhom xurban, ir-raġel tagħhom violenti. Tajbu li għandna nagħmlu bħalhom, mhux qed ngħid li għandna nagħmlu bħalhom. Imma ngħid li id-tbatija hija parti anke mill-ħajja tagħna. Kultant bniedem jidħol fil-vizzju mhux għax hu ħażin. Ħafna drabi mhux għax ikun ħażin jidħol fil-vizzju, minn għax ikun dajjef. U ħafna drabi il-mara u r-raġel meta ixommu mill-bogħod li hemm ċertu djufija u għadmir tagħhom li jagħtu l-ewwel mediċini huma. U l-ikbar u l-aħjar mediċina li nistgħu nagħtu lil xulxin hija l-mediċina tal-imħabba,
li ma tiġix meta jiena nfaqqa subajja hekk. L-imħabba tiġi bis-sakrifiċċju. Billi jiena bħal Ġesu Kristu immut għas-sieħeb tiegħi, għas-sieħba tiegħi, għax inħobba, għax nixtieqlu l-ġid u nixtieq li dak illi wedna Alla ngħixuh fil-ħajja miż-żewġa tagħna, imbierka mis-sema. Jalla dawn il-momenti ikunu ta' għajnuna biex nirriflettu ftit kif inhi r-relazzjoni tiegħi ma' Marti, kif inhi r-relazzjoni tiegħi ma' żewġi. Hija skont irida Alla il-mod kif nitkellmu ma' xulxin, kif inġibu ruħna ma' xulxin, kif inferħu lil xulxin, hija skont irida Alla. U dan intom tidu tirrispondu għar-rumans illi Alla qiegħed jagħmel fil-ħajja miż-żewġa tagħkom. Jalla jkun rumans li jispiċċa with flying colors. Ikun rumans sabiħ li tajt bdejna tfal flimkien u xi aħna inħobbu lil xulxin iktar minn qatt qabel. Xi ħaġa li jiena nawguralkom minn qalbi. Ikun infaħr Ġesu Kristu. Ħanajdu t-talba tal-aħħar. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Ispiritu Santu. Najdu flimkien. Salvana mulej u ħarisna binar u bil-lejl biex nisru ma' Kristu u nistrieħu fis-sliem. Amen. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u komplu jgħixu fil-paċi ta' Kristu.